Se tiġi estiża l-iskema tal-iskrepjar tal-karozzi. Dan biex tinċentiva x-xiri ta' karozzi ġodda li jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent. Ħabbret dan Transport Malta li fis-stqarrija qalet li wara s-suċċess tal-Scrappage Scheme imnedija f'Diċembru li għadda, din l-iskema qed tiġi estiża wara li l-Gvern alloka 300,000 euro oħra. L-applikazzjonijiet li se jintlaqgħu għal din l-iskema se jiġu proċessati fuq bażi ta' first come first serve. Lan huwa li aktar nies jiġu mħeġġa biex jibdlu l-karozza antika tagħhom ma' waħda li tniġġes inqas. B'kollox 506 vetturi jibbenefikaw mill-ewwel skema ta' 400,000 euro fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Fil-fatt din kienet l-ewwel darba li sidin ta' vetturi setgħu jibbenefikaw minn skema ta' dan it-tip. U dawk li applikaw kienu intitolati għal bejn 700 u 900 euro meta jixtru vettura M1. Jiġifieri vettura li hija mibnija għal ġar ta' mhux aktar minn 8 passiġġieri u li hija liċenzjata biss għall-użu privat. Intant l-applikazzjonijiet għal din l-iskema jistgħu jinġabru mill-Vehicle Licensing Unit ta' Transport Malta fil-Florjana jew inkella minn fuq is-sit ta' Transport Malta stess. Transport Malta fakret li l-iskema biex tinċentiva x-xiri ta' vetturi elettriċi għadha fis-seħħ.